Kif rajna matul l-aħħar ġimgħat il-Kunsill ma setax jiffunzjona, diversi kunsilleri tilqu barra mill-laqat ma jiġux għal-laqat u għalhekk diversi deċiżjonijiet li kellu jieħu il-Kunsill ma setax joħodhom għal ġid ta' residenti. Dan kollu għamiltu b'lejaltà lejn insidenti li fil-fatt eleġewni bħala sindku kif ukoll lejn il-Partit Nazzjonalista, issa ovvjament jibda l-proċess biex inħatar sindku ġdid sindku f'isem il-Partit Nazzjonalista. Min qabel xtieq nirringrazzja lill-istaff tal-Kunsill, lill-familja tiegħi lil dawk l-residenti kollha li kienu qrib tiegħu b'mod speċjali matul dawn l-aħħar jiem kif ukoll il-Kunsill tal-Partit Nazzjonalista li kontinwament tawni appoġġ. Ta' minnejt ukoll li dan il-Kunsill beda l-ħidma tiegħu madwar 900,000 dejn. Ovvjament meta tibda l-Kunsill b'ammont kbir daqshekk dejn ikun diffiċli biex wieħed jaħdem, però bit-tmexxija qlija tiegħi dan id-dejn ġie maqtuħ kollu fil-fatt bejn anke nagħmlu diversi xogħlijiet wara li fil-fatt il-Kunsill kellu surplus fl-istess Kunsill għamilna diversi toroq fil-lokalità, għandna playing field li sa waslet biex tinfetaħ, kif ukoll hemm pjana diversi proġetti oħra bħal ġonna, bandli, toroq oħra. U għalhekk issa nittama illi dan il-Kunsill ikun jista' verament ikompli jaħdem għal ġid tar-residenti u tal-lokalità. Inwiegħed nibqa' naqdi dmiri bħala konsillera fl-istess Kunsill lokali, konsillera f'isem il-Partit Nazzjonalista li fil-fatt f'ismu ġejt eletta.